L-ispiża x-xogħlijiet ta' restawr fuq il-Pro-Katedral Anglikan ta' San Pawl fil-Belt Valletta kważi rdupjat u issa jestmata li se tlaħaq is-7 miljun euro. Dan hu dovut għal numru ta' fatturi. Waħda mir-raġunijiet hija li wara li sar rapport tekniku dettaljat minn kumpanija Taljana speċjalizzata f'dan il-qasam, inkixfu ħsarat iktar serji milli maħsuba oriġinarjament. Raġuni oħra hija l-prezzijiet ogħla għax-xogħlijiet, riżultat dirett ta' żieda qawwija fl-industrija tal-bini. Il-Katedral ta' San Pawl huwa bini monumentali u l-kampnar tiegħu jiddistingwi ruħu fil-pajsaġġ tal-Belt Valletta. Dan il-kampnar huwa għoli aktar minn 67 metru u għandu bażi kwadra bil-kampnar innifsu għandu forma ottagonali. Il-kampnar għandu ħsarat fil-ġebel u anka fl-istruttura tal-metall li tirrinforzah u l-ewwel xogħlijiet se jkunu propju fuq it-torri. Iktar xogħlijiet mistennija jsiru fuq il-katedral innifsu fejn hemm bżonn ta' xogħol estensiv fuq is-saqaf kif ukoll xogħlijiet oħra ġewwa u fuq it-suntier. Il-proġett ta' restawr tal-Katedral Anglikan sissa kiseb 1.2 miljun euro minn fondi Ewropej. Donazzjonijiet oħra saru minn individwi u entitajiet privati u laħqu l-miljun euro. F'kumment li tal-Net News, Father Simon Godfrey, kanċellier tal-Katedral, qal li l-akbar sfidi fil-proġett appart il-fondi huma r-riżorsi umani. Energizing people and getting the congregation and interested people to acknowledge the scope of the work. Il-Katedral Anglikan huwa skedat bħala binja ta' grad wieħed.